Il-kelliem ewlieni laburista l-edukazzjoni Evarist Bartolo għalli bit-tmexxija aktar serja setgħu instabu soluzzjonijiet qabel tinqala l-kriżi li inqalat din is-sena. Mhux sew imma li dawn l-affarijiet ħallew għall-aħħar minuta meta l-affarijiet setgħu saru aħjar, setgħu saru pjanati fil-ħin li kellhom jiġu pjanati u mhux l-ewwel tfaqqa l-kriżi u mbagħad tipprova tagħmel xi ħaġa dwarha. Nawguraw li għas-snin li ġejjin naħsbu minn issa bis-serjetà. Wara pressjoni li saret mill-Partit Laburista se jkun hemm iżjed postijiet mill-iskejjel tal-Istat u anke dawk mhux statali biex l-istudenti jkun jistgħu jinbagħtu għal perjodu ta' taħriġ fl-iskejjel. Hemm ħsieb li jinbagħtu iżjed studenti għal taħriġ fl-iskejjel Awċin u fl-iskejjel mhux statali. Iżda dawn tal-aħħar iridu li l-għalliema jibqgħu fil-klassi meta jinbagħtu l-istudenti għat taħriġ tagħhom. Studenti oħra mistennija jibdew jinbagħtu wkoll mal-liema ġodda u ma' supply teachers. Evarist Bartolo qal hemm ħsieb li l-Fakultà tal-Edukazzjoni tbiddel it-taħriġ tal-għalliema kif qed isir bħalissa fl-iskejjel. Il-Ministru tal-Edukazzjoni qed tipproponi li jolew il-kwalifiki bi studenti jkun jistgħu jitlu għal kors tal-għalliema. Qed jiġi kkunsidrat ukoll tibdil fis-sistema tal-istipendji biex studenti jitħajru jitlu f'korsijiet li għalihom hemm impjiegi. Il-kellim laburista appella lill-Ministru Dolores Cristina biex tlaqqaf l-imkien l-iskejjel anke dawk mhux statali lill-Fakultà tal-Edukazzjoni u anke l-MUT biex jinstabu soluzzjoni tajbin għas-snin li ġejjin għax inkella ser jinqalgħu iżjed problemi. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm il-kelliem għall-edukazzjoni ogħla, l-Università, Riċerka u Kultura Owen Bonnici.